Nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj, ngħidu flimkien. Il-mulej dar ċin. Tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Eżis. Jekk tagħmlu t-tajjeb u ssofru tbatija bis-sabar, din tkun grazzja quddiem Alla. Għal dan intom kontum sejħa, għax Kristu wkoll bata għalikom u ħallilkom eżempju biex timxu fuq il-passi tiegħu. U li ma kien għamel ebda dnub u ebda erq ma nstab fommu, meta għajruh ma wieġibx bit-tgħajjir, meta bata ma għeddiċ imma ħalla fidejn l-imħallef ġust. U tabba bid-dnubietna sa fuq is-salib biex aħna mmutu għad-dnubiet u ngħixu għall-ġustizzja bil-ġrieħi tiegħu intom tfiqtu. Intom kontu bħal naċ mitlufa, imma issa erġajtu lura għand ir-raj u l-assess ta' ruħkom. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Jekk jogħġobkom inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja. Jiena r-raj it-tajjeb jgħid il-mulej, jiena nara fin-naċ tiegħi u n-naċ tiegħi jarfu lili. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal: Tassew ngħidilkom, min ma jidħolx fil-maqjel tan-naċ mill-bieb, imma jaqbeż ġewwa min naħa oħra dak hu ħallilu brigant. Imma min jidħol mill-bieb u r-raj tan-naċ. Min ikun mal-bieb lilu jiftaħ u n-naċ minn leħnu jisimgħu u jsejjaħ in-naċ tiegħu waħda waħda bisimhom u joħroġhom barra. Meta joħroġ in-naċ tiegħu huma jmur qudiemhom u n-naċ jimxu warajh għax isimgħu leħnu. Imma wara wieħed barrani ma jimxux, anzi jaħarbu minnu għax leħn barrani ma jafuhx. Din il-parabola qalilhom Ġesu, iżdu ma femux rid jgħid biha. Għalhekk Ġesu reġa' qalilhom: Tassew ngħidilkom li l-bieb tan-naċ huwa jien. Daw kollha li ġew sa issa qabli huma ħallilin u briganti. Iżda n-naċ lilhom ma semgħuhomx. Jien hu l-bieb. Jekk xi ħadd jidħol ġewwa permezz tiegħi isalva, jidħol u joħroġ u jsib fejn jira. Il-ħallil ma jidħolx jekk mhux biex jisraq u joqtol u jeqret. Jien ġejt biex ikollkom il-ħajja u l-ħajja bil-kotra. Din hi l-kelma tal-mulej. Lilek Kristu. Naqsmu ftit sibijiet ħuti fuq il-qari tal-lum. Dan il-ħadd, ir-raba' ħadd tal-għid, jgħidulu il-ħadd tar-raj it-tajjeb. Għax Ġesu llum tkellem mir-raj li jmexxi n-naċ tiegħu. Mela, dan il-ħadd qed ifakkarna li għandna nitolbu għar-rajja tagħna. Verament, mhux biss illum għandna nitolbu għalihom dawk li jmexxuna, imma spiss hekk jista' jkun kuljum għax għandna bżonnkom. Imma llum speċjali nitolbu għall-Papa. Meta niftakru qed jagħmel dan il-vjaġġ delikat ħafna ta' strapazz għal saħħtu. Nitolbu wkoll għall-isqof tagħna
għal-kappellani u s-saċerdoti biex il-mulej jibqa' jdawwalhom u jmexxihom ħalli jmexxu lilna kif iridu. Biss qabel ma nirriflettu fuq il-Vanġelu tal-lum, ejjew ma nħallux barra iż-żewġ qari l-oħra. Nibdew l-ewwel qari. Għandna l-ewwel qari ikompli fuq ta' nhar il-Ħadd li għadda u San Pietru beda hekk illum. Lil dan Ġesu għadda jagħmel il-ġid f'Ġerusalemm. Imbagħad qalilhom li kienu huma li tawh biex joqtluh u t-tielet imma Alla qajmu mill-mewt. Imbagħad qalilhom ċaru tont lil dan Ġesu li kien is-Salvatur, intom qtiltuh. Malli semgħu jgħid hekk, daħlu f'qoxorthom u qalu x'nistgħu nagħmlu issa allura aħna? Ejjew napplikaw din il-biċċa qari għalija u għalik. Ejjew ngħidu bħalhom bħalma qalu l-Lut. X'nistgħu nagħmlu aħna issa? Dak li għamlu huma niftħu qalbna għall-bidla li jkun irid Alla minna jedinna b'ħafna modi Alla. Nindmu mill-modi tagħna u nibdew ħajja ġdida. It-tieni qari reġgħna lil San Pietru jitkellem u kien qed ikellem tiftakru beda nhar il-Ħadd lil dawk li tagħmdu dan l-aħħar. Imma fosthom kellu nies skjavi li ġew m'għamda. Daw l-iskjavi mhux dejjem kienu trattati tajjeb mis-sidien tagħhom u biex jagħmilhom kuraġġ u fl-istess kien jgħinhom ġabilhom eżempju mill-ħajja ta' Ġesu, isimgħu x'qallhom. U li ma kellu ebda dnub meta jruh ma weġibx bit-tajjir u ħalla f'idejn l-imħallef ħuti. Tgħid aħna mhux bħalhom għandna xi kwalità ta' tbatija f'ħajjitna bħal dawn l-iskjavi. Bħal meta mhux biss ma taqlax prosit ta' dak li tagħmel, talli fuq kollox taqla xi xamata, xi tajjira jew kummenti biss. Jew bħal meta tagħmel ħiltek biex tara lil kulħadd kuntent, imma minn fuq isibulek ix-xara fl-għaġina. Ejjew nippruvaw nikkupjaw dak li għamel Ġesu ma wiġbux bit-tajjir. Il-Vanġelu. Is-silta tal-Vanġelu tal-lum x'aktarx li qed saret wara li Ġesu kien keċċarreb il-bejjija mit-tempju u sapruħu imdawwar bil-Fariżej. U kif kien hekk Ġesu li kien jafhom ħal okkażjoni u qal din il-parabola, din l-istorja li smajna llum. Issa l-Vanġelu tal-lum għalkemm Ġesu jidher li qed jitkellem min-naċ u mir-raj, imma fil-fatt kien qed jitkellem mod ieħor. Tantu hekk illi għall-ewwel ma femuhx, imma meta fehmu li qed jgħid għalihom, għax Ġesu għalihom kien qed jgħid ir-rajja li huma briganti, imbagħad iridu jagħmlu għalih. Ejjew nidħlu ftit iktar fil-fond f'dan il-Vanġelu u naraw il-kliem li qal Ġesu u napplikawhom għalina. Pereżempju, in-naċ min huma? Jien u int, mhux in-naċ. Iktar.
il-bib li qed jgħid Ġesu jidħlu joħorġu minnu n-naċ huwa hu. Il-bib li permezz tiegħu hu joħroġna mid-tbatija tagħna mill-libes ta' ħajjitna. Ir-rajja fi żmien Ġesu kienu l-Fariżej illi kienu jmexxu l-poplu kif jaqbel lilhom u jaqsuh il-poplu imbasta jdaħlu. Tgħid, aħna ma nistgħux naqsu lil xi ħadd jew lilna stess bil-mod kif ngħixu kif. Bħal meta min ħaddem jitlob iż-żejjed mill-ħaddiema tiegħu. Jew ma jagħtix paga kif suppost ħaqhom. Bħal meta r-raġel ma jħallix il-mara tkellem il-lomma jew il-missiera. U hekk inkunu qegħdin inżommu n-nies skjavi. Il-maqjel. Aw Ġesu qed jitkellem mhux mill-maqjel li nafu aħna fejn ikun hemm l-annimali, imma xi ħaġa li qed iżommna magħluqin bl-Ingliż il-boundaries. Issa boundaries jista' jkunu ta' ħafna affarijiet bħal meta xi ħadd ma jaħfirx. Allura għadu hu ikkalzrat. Bħal meta xi ħadd ma ħafirx lilu nnifsu għażbalja u baqa' jewden. Jew bħal meta nżommu lilna nfusna ikkalzrati għax m'għedniex il-kurunelli ngħidu s-soltu. Jew bħal meta nkun bniedem skruplus għax ma jobdix il-min mexxih u oħrajn. Id-tbatija tagħna hija ta' ħafna affarijiet. U l-mod kif jiena u inti nistgħu ngħixu nkunu qed naqsu jew il-ħadd ieħor jew lilna. Ta' min wieħed jara illa għaliex ngħaddu minn dal-affarijiet vera li semmejna. Ippermettuli kelma żgħira oħra uti. Kif għedna dan il-ħadd illum huwa ħadd tar-raj tajjeb. Wieħed mir-rajja tajbin li allabat fi gżira ta' Malta u Għawdex huwa Monsinjur Giuseppe De Piro, il-fundatur tas-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl. Mhux ħin li nitkellmu fuq u wisq. Imma ħaġa żgħira ngħidilkom. Żgur li hawn ħafna għax raw kemm dal-bniedem kien iħobb il-fqar, issa dan kien bin il-Baruni De Piro, sinjurun kbir, imma qatt ma qatt fid-dar tommu. Dejjem qatt fis-sitt istituti li kien imexxi, fosthom l-Istitut il-qadim ta' San Giuseppe f'Ansilem. L-enerġija kollha li kien iġib għal dax-xogħol, nista' ngħidilkom iktar fuq ħajtu, sta ngħidilkom għaliex, kien iġiba mill-laqda tiegħu ta' talb mal-mulej. Kien iħobb jgħid, l-ikbar xewqa tiegħi li naraf xi jrid minni il-mulej u nħaddana b'qalbi kollha. Jalla jiena u int naħdmu hekk. Se nieqafaw kif għedt. Għax jiena miegħi ġibt kotba, intom ħarġin ħudu wieħed kull familja, ħataqraw iktar fuq il-ħajja tiegħu u ninkoraġġikom anke hemm santi ħudu s-santa ħatitolbu, ninkoraġġikom li fit-talb tagħkom lill-mulej titolbuh bl-interċessjoni tiegħu. Ħalli meta jrid il-mulej dan Malti bħalna narah fuq l-artali. Issa ħuti inqumu bil-wieqfa ħalli nistqarru l-attar fidi flimkien. Jiena nemmen falla wieħed il-missieli jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art
dak kollu li jider u dak li ma jidirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu Ibn waħdini ta' Alla, imnisser minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnisser mhux mamun, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-wies kont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq l-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-ibem u li huma mweġġaħ flimkien mal-missier u mal-ibem u li tkellem fomm il-profeti u fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika li sqarmu dija waħda l-maħfra tad-dubiet u nistenna l-qawma mill-lwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Il-mulej u r-raj tajjeb li jħobb in-naċ tiegħu u jagħti ħajtu għalihom li tolbuh jenna u nwieġbu għas-sejħa tagħna. Għal-Papa Franġisku, għall-isfijiet, saċerdoti, reliġjużi u lajċi biex jaqdu lil poplu tiegħek bil-ferħ u bl-imħabba nitolbu. Għal daw kollha li bil-ġenerużità kollha qed jirrispondu għas-sejħa biex jaħdmu fil-għalqa tal-mulej. Tihom l-għajnuna u l-kuraġġ ħajjibqgħu jgħidu iva mulej, nitolbu. U għalhekk għad-djaknu Mattju Bajjada li ftit oħra se jiġi ordnat saċerdot u s-seminaristi Franklin Mikallef u Matthew Borch fit-tħejjija tagħhom għad-djakunat biex tkompli tgħinhom b'ħeġġa akbar għall-kelma tiegħek u għall-qadi taħuthom nitolbu. Għall-komunità u l-familji tagħna biex bħajjithom u bl-eżempju tagħhom iħeġġu l-ulidhom iwieġbu għal dak li trid minnhom int mulej nitolbu. Għal-missjonarji kollha, għas-saċerdoti li għaddej minn xi żmien diffiċli u għal dawk li qed iġorru s-salib tal-Mart nitolbu. U għas-saċerdoti li mietu fl-aħħar xhur sabiex tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem, għamel li l-għotja sħiħa tagħhom tħeġġeġ vokazzjonijiet ġodda nitolbu. Ilqa' nitolbu dawn l-offerti, dawn it-talbit tagħna sabiex dawk li sejjaħ tal-warajk ikollhom il-qawwa u l-ħeġġa li jagħtu ħajjithom għalik u l-poplu tiegħek, dan bi Kristu Sidna. Amen. Semmo frid l-altar tijek, Anja ta' ferħta għadna ħaġa wahda miegħek. Miġbura f'tal-baħir għana ġih li jistħoqlok hawnatu. Jawu it-talba taqrub liħobuk. Il-qamul id-doni fajra li min qalbna. Kol intajdejk nofru omlok flimkien ma talbna. Ufdemmek ranta kull barka ruħissi fit madam abba slimu fidwa fuq naseriċi. Itolbu ħuti
biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missieri jista' kollox. Għatina mulej li dawn il-misteri tal-għid jaqanqluna dejjem ħalli nroddulek ħajr biex il-fidwa li inti tajtna tibqa' taħdem fina bla qiegħda u tkun għalina għajn ta' ferħ bla tmiem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. Bih u li tid-dawl jitwildu għal ħajja ta' dejjem. Bih il-bibien tas-saltna tas-sema jinfetħu għal fidili għax il-mewt tiegħu erdet il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu qomna l-koll għal ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kullum kien fid-dinja il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċitu. Ismewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli ta' smewit. Birek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewit. Qaddis, tas-sewint mulej. U jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispiritu Santu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintluħ ix-xemsa nżula ssirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċokun tagħna nitolbuk qaddishom bl-Ispiritu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li bik mandament tiegħu qegħdin iċċelebraw dan il-misteru għax hu fil-lejl li fih ingħata għalina ħal-ħobs radlek il-ħajr birek qasam tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi radlek il-ħajr birek qasam tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Ħuti, danu il-misteru tal-fidi tagħna. Lew tiegħek mulej, u nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja inqumu bil-wieqfa ħuti. Għalhekk mulej, aħna nagħmlu dan tifkira tal-passjoni li bibnek fdina u tal-qawmin u tluħ glorjus tiegħu fis-sema aħna li qegħdin nistennew nittamaw it-tieni miġġa tiegħu b'ratt il-ħajr noffrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares itolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek għaraf fiha l-vittima li bis-sagrifiċċju tagħha terġa' tħabbibna miegħek. Għameli aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-demm ta' Kristu
nintlew bl-Ispiritu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni mqazza u Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Marti glorjużi tiegħek, llum Santa Katarina u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Amen nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof San Anton, l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa bit-tiba t-talb u x-xewqat ta' din il-familja li jinti ritta tinġabar il-lejla madwarek mulej. Qader missier ħanin, illu li dek kollha kull fejn jinsabu waqadhom miegħek il-koll. Ħenna rħutna mejtin, u għal daw kollha li ħallew dil-ħajja fis-sewwa tiegħek, daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn. Nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-seb tiegħek. Bi Kristu Sidna li bih intfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Uti, ejjew flimkien issa ngħidu t-talba li għallimilna Ġesu stess. Missierna li inti f'ismewi jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif fis-semek da fl-ard, ħobsna ta' kuljum għatina llum, affrinna d-nubitna bħal ma nafru li minnu ħati għarina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħiża dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Sa ngħidu li Ġesu għaw preżenti, mulej Ġesu Kristu, li għedt l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn nubitna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija s-slim u l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu għal il-xulxin. Ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jissu l-ħajta dejjem. Ħaruf talla. Mulej Ġesu Kristu bella l-ħaj bil-merti u l-siru bil-ħidma għan il-ġisem bil-dem tal-istijek għal-istijetieti kollha. Zom dejjem fidilek mandamenti tiegħek u tħallini għaqli minfired minnek. Ħut dan u Alla tiegħi u tiegħek x'ħaġa kbira ġej fina biex qawwina fil-mixja tagħna lejh. Imma qabel ngħidu, mulej, ma jistħoqlix li tidħol tagħti s-saqaf tiegħi iżda għid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
għammi l-mewt, Kristu jisal tal-ħaj, Alleluja. Kristu għammi l-mewt, Kristu jisal tal-ħaj, Alleluja. Il-Kristu tal-ħlejja, jissid wis-sultan, Rebbi fuq il-mewt, għawitu setan, nannu għalenija, gloria u forija. Kristu għammi l-mewt, Kristu jisal tal-ħaj, Alleluja. Għal-anġlu li jasses il-qabar miftuħ li juri l-nisa il-post feqedu. Nannu għalenija, gloria u forija. Kristu għammi l-mewt, Kristu jisal tal-ħaj, Alleluja. Kristu għammi l-mewt, Kristu jisal tal-ħaj, Alleluja. Kristu għammi l-mewt, Kristu jisal tal-ħaj, Alleluja. Il-Kristu tal-ħlejja, jissid wis-sultan, Rebbi fuq il-mewt, għawitu setan, nannu għalenija, gloria u forija. Kristu għammi l-mewt, Kristu jisal tal-ħaj, Alleluja. Għal-anġlu li jasses il-qabar miftuħ li juri l-nisa il-post feqedu. Nannu għalenija, gloria u forija. Kristu għammi l-mewt, Kristu jisal tal-ħaj, Bħala talba ta' ringrazzjament ta' din it-qarbina, ngħidu talba lil Madonna u qegħdin fis-santwarju tagħha li kitibha Monsinjur De Piro stess. O Marija, mis-sema fejn int qiegħda, jogħġbok tħares biħnina, ħares speċjalment lejna li ninsabu miġbura hawnhekk. Int li għandek kull seta fis-sema u fl-art, ħudna taħt il-protezzjoni tiegħek. Eħlisna minn kull ħażen, iksbinna minn Antalla l-grazzi kollha li aħna neħtieġu, ħalli ġurnata anke aħna nkunu nistgħu niġu narawk fis-sema fejn qiegħda bħala sultana. Se nqum bil-wieqfa ħuti għall-aħħar talba tal-Quddisa. Nitolbu mulej
inti r-rajiet tajjeb tagħna. Ixħed ħarsa taslim lejn il-merħla tiegħek u qiegħed fil-merat ta' dejjem in-naċ li fdejt bid-demm għażiż ta' ibnek li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Poġġu ftit bil-qiegħda nralkom l-avviżi. Poġġu ftit bil-qiegħda. Nhar l-erba' 3 ta' Mejju jibdew l-erbat bit-tħejjija għall-festa tal-Assunta. Kulħadd għandu jirċievi programm id-dar mal-bulettin. Il-qudies filgħodu jkun fil-5, fis-6, fis-7:30, 8:30 u 9:30. U fil-għaxija fil-5, 6:30 u 8. Bejn il-11 u l-5 ta' fil-għaxija, 11 ta' filgħodu u l-5 ta' fil-għaxija tinżamm fil-kappella l-adorazzjoni ewkaristika. Is-santwarju jingħalaq fl-10 ta' bil-lejl. Xema, lejl imdawwal. Nhar is-sibt li ġej, 6 ta' Mejju, id-Dijoċesi ta' Għawdex se tella sema lejl imdawwal. Dan hu lejl iddedikat lill-Iskrittura mqazza b'diversi attivitajiet kulturali, wriet, kunċerti u anke attivitajiet ta' tfal ikkonċentrati fiċ-ċentru tar-Rabat. L-attivitajiet jibdew mis-7 ta' filgħaxija sa nofs il-lejl. Id-dettalji tal-programm se jitqasmu mal-bulettin. Inħeġġukom tattendu u xxerdu l-kelma mal-familji tagħkom ħalli jattendu. Inħeġġu lil kull min hu f'saħħtu sabiex nhar it-tnejn, 2 ta' Mejju, imur jagħti d-demm li huwa tant bżonjuż. Dan se jsir bejn is-siegħa ta' filgħaxija u l-5 ta' filgħaxija fil-Berġa tax-Xewkija. Tinsewx tieħdu magħkom il-karta tal-identità. Sa kif għedtilkom fil-bidu, intom sejrin ħanatukom ktieb, tispjaċini m'għandix għal kulħadd, ħudu wieħed kull familja, imma min ma jilħaq jieħu jista' iċempel fuq numru Għawdex 2155, id-dar tagħna 2155-1159, jew jikbinna ittra dar Stella Maris, 3 Monsinjur Giuseppe De Piro, iż-Żebbu Ċawdex. Unbatulkom il-posta. Bil-wieqfa ħuti għall-aħħar talba. Eddija il-mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Ħudu Santa magħkom ukoll. Il-maqdes ta' biru, il-firxet id-dija,